Bdiet it-tielet ġimgħa tal-kampanja l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Nilqakom għall-programm News.mt. Ma jistax jonqos li f'dan il-programm nagħtu ħarsa lejn dak li ġara fl-aħħar jiem. Se nitkellmu ftit ukoll dwar il-ħidma tal-Gvern filwaqt li nżommu f'moħħna tema Malta Ottimista. Minn proġetti kbar għal oħrajn iżgħar fil-lokalitajiet, iżda li l-koll iħallu impatt dirett fuq il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin. Dawn huma l-aħbarijiet mill-ħidma tal-Gvern tul is-7 ijiem li għaddew. 7 ijiem li raw ukoll numru ta' attivitajiet marbuta mal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dan b'mod partikolari min-naħa tal-Partit Laburista li b'kontrast mal-Partit Nazzjonalista li jingħalaq fih innifsu kompla jitkellem u jiltaqa' man-nies. Niġu fost il-familji, niġu fost il-negozji sabiex nuru li dan il-Gvern mhuwiex magħluq f'xi palazz, imma dan il-Gvern għandu l-polz tal-poplu f'idejhu qiegħed hawnhekk sabiex ikun mal-poplu. L-aħbarijiet tal-ġimgħa kienu ddominati mill-ftehim ma' Barts, l-Iskola Medika mir-Renju Unit li se tiftaħ f'Għawdex. Però kien hemm inizjattivi oħra importanti li bdew jieħdu l-ħajja jew komplew ikunu implementati fl-aħħar jiem. Fosthom it-twaqqif ta' Gaming Malta biex f'settur importanti ħafna l-ekonomija jissokta t-tiġdid. Dan mhux għax is-settur mhux jirnexxi, iżda għax pajjiżna jista' u jrid jikseb iktar. Ir-regolatur ma jistax fl-istess nifs jippromovi wkoll l-industrija. Sissa kien qed jagħmel miraklu għax b'mod sottili kien jirnexxielu jippromovi l-industrija. Per mod sottili. Issa għandna branka li hija ntiża għal l-aspett promozzjonali, naturalment nkun nistgħu morru aktar bil-miftuħ. Quddiem dan kollu l-esperti barranin fis-settur jibqgħu jitkellmu b'mod pożittiv dwar Malta. Jemmnu li bħalhom se jkun hemm iktar li jażlu lil pajjiżna. What I gather from the industry, I think Malta is still a step ahead of all other jurisdictions, and I guess for the companies I'm working for, Malta is going to be the country of choice. Mill-flus u l-ekonomija lura għas-saħħa, partikolarment id-donazzjoni tal-organi. Xi ħaġa li jista' jidher li kulħadd jaqbel dwarha iżda li minkejja kollox qatt ma sar xejn biex tkun regolata b'liġi. Skont kif imwiegħed mill-Gvern tnediet white paper li tinkludi għadd ta' proposti. Lan huwa li iktar nies ikunu donaturi tal-organi filwaqt li l-liġi toffri serħan il-moħħ li ma jkunx hemm abbużi. Dil-white paper li qegħdin nieħdu llum ħaniftħu diskussjoni u konsultazzjoni dwar qafas legali ta' kif wieħed jista' waqt ħajtu jew wara mowtu ħalli l-organi tiegħu għat-trasplanti ġifier biex gawdi ħadd ieħor minnhom. Fil-ġustizzja wkoll għaddejjin riformi importanti. F'sistema komplessa ħafna il-bidliet qed jidħlu ftit, iżda qed iħallu d-differenza. Iktar teknoloġija u sistema ġdida kif isiru n-notifiki waslu biex joqsu d-differimenti fl-awla kriminali tal-Maġistrat Francesco De Pasquale. Għalhekk is-sistema kienet estiża għal qorti tal-familja. Il-pilot project kien hemm suċċess ta' notifika li jfisser illi l-imputat illi meta jiġi marjat quddiem il-qorti qed jinstab u qed issir il-kawża tiegħu mhux tiġi diferita. U bekk naħsbu illi nistgħu issa immexxu dan il-proġett pilota għat-tieni awla, dak tal-familja. Il-Gvern mistenni jkun aggressiv biex jindirizza din il-problema, għalhekk mistenni jdaħħal is-sistema Guilty No Show. Sistema fejn dawk li ma jitilgħux il-qorti għal raġuni mhux ġustifikata, il-ġudikant ikollu dritt li jagħti s-sentenza mingħajr iż-żewġ partijiet preżenti. Kulla darba aħna ġibna dil-effiċenza u dan is-suċċess, irridu niġu f'sitwazzjoni li jekk persuna jkun ġie notifikat, jiġifieri ingħata l-karti, però dax kapriċċjożament għax jidhirlu li jista' jagħmel li jrid ma jitlax għall-qorti, il-maġistrat ikollu dritt jibqa' għaddej u jagħti s-sentenza. U bekk nkunu nistgħu nevitaw dewmien fil-qrati u nevitaw ukoll il-possibilità li ħafna xhieda jitilgħu għal xejn għax l-akkużat ma jitlax. Mill-qasam soċjali rajna kif qabad ir-ritmu fuq wieħed mill-akbar proġetti tal-Gvern, dak ta' residenzi għal persuni b'diżabilità fil-lokalitajiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat żar ir-Rabat Għawdex fejn għaddej ġmielu x-xogħol fuq ir-residenza li se tibda tilqafja ir-residenti sal-aħħar tas-sena. Il-proġetti fil-qasam soċjali huma possibbli wkoll għaliex is-setturi fil-qasam ekonomiku qed iħallu l-frott. Dan anke foqsma li fl-aħħar snin ta' amministrazzjoni preċedenti kienu marru lura ħafna. Għall-industrija tal-films li għaliha hemm pjanijiet kbar u qed jinkisbu r-riżultati.
Viżjoni ċara, għandu direzzjoni għal din l-industrija qed jirnexxina nattiraw films kbar mill-Amerika, mill-Ewropa u issa anke miċ-Ċina. Ġifieri qed niftħu ħafna l-orizzonti tagħna f'dak li huwa industrija internazzjonali tal-films. Din l-industrija mhux biss qed wassal għal iktar investiment barrani dirett, iżda wkoll iktar promozzjoni. Minn barra l-income, minn barra il-flus li l-gvern, li l-pajjiż se jdaħħal minn dawn il-produzzjonijiet għaliex dawn ovvjament jonfqu l-flus tagħhom f'Malta qed naraw added value. Added value fis-sens li dawn il-films meta jintwerew f'pajjiżhom fiċ-Ċina se jagħtu promozzjoni tajba ħafna lill-industrija tagħna, lill-industrija tat-turiżmu u għaldaqstant qed nantiċipaw ukoll li dan huwa forma ta' riklam għal Malta. Kienet ukoll ġimgħa fejn ingħataw dettalji dwar proġetti importanti fil-lokalitajiet, jew saħansitra kienu inawgurati proġetti diġà lesti. Fil-most tad-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela irrimarka kif toroq li suppost saru mill-kunsilli lokali saru mill-gvern. Dan fiż-żoni ta' Mliet u l-Bla tal-Għolja. Toroq li llum qegħdin fihom aħna, meta snin ilu kien hemm kunsill b'maġġoranza Laburista ma sab ebda kooperazzjoni mill-Gvern ċentrali. Illum, minkejja li hemm maġġoranza nazzjonalista, dan il-gvern ma ddejjaqx intervjeni għall-aħjar tiċ-ċittadin biex iwettaq ix-xogħol li kellhom isiru f'dawn it-toroq li kienu l-hom snin jiġru warajna in-nies tal-post. L-istess attitudni l-gvern ħada fis-Siġġiewi fejn sar proġett mill-isbaħ fiż-żona tas-Salib tal-Għolja. B'investiment ta' 300,000 euro minn fondi Ewropej sar proġett li għamel il-post isbaħ u iktar aċċessibbli għall-familji. Il-fatt li s-Siġġiewi huwa mmexxi minn kunsill b'maġġoranza nazzjonalista ma xekkilx il-ħidma tal-gvern. Ekku, dan huwa eżempju klassiku ta' kemm gvern Laburista ma joqgħodx iħares lejn l-uċuħ, ma joqgħodx iħares lejn partit politiku, jekk hux kunsill lokali li mmexxi b'maġġoranza nazzjonalista jew kellha Laburista, imma li jpoġġi fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu l-interess tar-residenti. Dan huwa sit li mhux biss jiġi frekwentat mir-residenti tal-lokal ta' Siġġiewi, imma jiġi frekwentat kemm it-turisti u anke minn eluf ta' familji Maltin u Mawġi. F'Ajnsielem Għawdex kien inawgurat belveder ġdid li sar b'investiment ta' fondi mill-MEPA, filwaqt li fir-Rabat Malta għaddej ix-xogħol fuq proġett ieħor. Proġetti li forsi ma' snin kien hemm min għaddielu minn moħħhom imma ftit ħasbu li xi ħadd jista' jieħdu bis-serjetà. Roundabout li għal snin twal mitluqa se jkun fiha ġnien, żona biex jilagħbu tfal, żieda fil-parkeġġ u anke ċentru ta' informazzjoni dwar il-konservazzjoni tal-ilma. Se tkun qiegħda tilqa' l-ilma tal-arar mill-toroq tal-madwar. U allura tara kif dak l-ilma eventwalment ikun konservat u utilizzat. Imma ġewwa għandek binja fejn se jingħata informazzjoni mhux biss pannelli li jistgħu jieħdu l-informazzjoni fuqhom iżda anke oħrajn elettroniċi. L-għajnuna lill-lokalitajiet komplet ukoll permezz tas-sistema ta' tħaddir fil-lokalitajiet, sistema li fiha se jipparteċipaw 5 lokalitajiet oħra. Dawn huma raħal ġdid, il-Mosta, ix-Xara, Taxbix u Birkirkara. Din il-ħidma kollha tkompli żżid l-ottimizmu fost in-negozji u l-familji. Għalkemm Simon Busuttil jażel li jibqa' negattiv. Hekk kien fid-dibattitu mal-Prim Ministru f'Timestock. Dibattitu li matulu kompli toħroġ id-differenza bejn iż-żewġ mexxejja. Għal Simon Busuttil kollox ħażin. U vera dan gvern tal-ATM. Jew issa taċċetta li mhux ħanitolbu bailout. Il-bailout u espert tagħha l-Prim Ministru fail. Epic fail, Prim Ministru. Quddiem din in-negattività, il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb biktar proposti. Seren għax jaf li għalkemm il-gvern mhux perfett, ix-xogħol qiegħed isir biex tassew dan il-pajjiż jagħmel qabża ta' kwalità l quddiem. Issa imiss lil poplu li fil-11 ta' April ikompli jagħti l-fiduċja tiegħu lejn id-direzzjoni li qabad dan il-gvern. Jiena għalhekk forsi b'serenità, għan-nies għandhom iċ-ċans jerġgħu jiġġudikawna kif iġġudikawna s-sena l-oħra fil-11 ta' April u noqgħod għall-ġudizzju tal-poplu. Naturalment, News.mt ser ikun qed iwassilkom aktar servizzi brabta mal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dan il-programm tistgħu issibuh fuq YouTube, ripetizzjoni tix-xandar nhar ta' 2 u nhar ta' 3 u nistidinkom tagħmlu kuntatt magħna. L-indirizz tagħna huwa onenews@one.com.mt. Komplementa s-serata tajba.